Kont int illi deċidejt illi takkużani, int li tmexxi l-każ kontrija, int li tagħmilha ta' mħallef u int ukoll li tikkundannani għal mewt. Nicky Dimmek iddikjara dan fl-ittra ta' riżenja tiegħu indirizzata lil Pawlu Borċo Rivier, ittra li preżenta llum b'mod personali fid-Dar Ċentrali. Ħanitlaq minn hawnhekk mhux nuqqas tal-disrispett il-partit għalija qed tinbidel l-amministrazzjoni jiena open għalihom, imma din l-amministrazzjoni mhux taħt il-Ministru ġifieri, taħt l-amministrazzjoni ta' ġew ma nistax naħdem hekk. Nicky Dimmek qal li tkaċċija tiegħu mill-Partit Nazzjonalista tmur kontra l-istatut. Il-menta mill-mod kif Lawrence Gonzi baqa' jinjorah sal-aħħar. U li ġajt liktar li jiena qabbad ġi emails il-Prim Ministru darbtej u ma weġibniex. Is-sindku ta' Taslima irrakkonta l-mod li bih ġie trattat mill-Pulizija fejn inqafel fil-lokap għal numru ta' sigħat. Spjega kif l-informazzjoni li għadda lill-Pulizija waqt l-interrogazzjoni għaddiet f'idejn il-partit ftit minuti wara. Nicky Dimmek tkellem ukoll dwar il-mod li bih ġiet użata it-Times biex tiġi attakkata l-integrità tiegħu. Dikjarazzjoni simili għal dak li kien qal John Dalli qabel ma tneħħa mill-Ministru. Mbagħad rajt dik l-istorja fuq it-Times u ħsat il-verità xbajt imbella kif l-istorja tiegħi tittider. Alright, wara laqqas biss għaddew 24 sija fuq it-Times bum front page ta' tiegħi biex ndaqgħu kulħadd bija. Le mhux sew. L-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista injoraw lil Dimmek waqt li kien id-Dar Ċentrali. Dan minkejja li aktar qabel deru deħlin kemm il-President tal-Kulleġġ Kunsilliera Ian Castal de Paris u l-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono. Minflok il-Partit Nazzjonalista bat ġurnalist u kamera person biex jinstigaw lil Dimmek u Camilleri li minnaħa tagħha kienet għada kemm preżentat littra ta' riżenja ftit tal-ħin qabel. Għalli li ħajġi għandi. Għatlu li għatlu, jimux komda għatlu. Għalix, taslima, għajdinna lix I don't know, għasaqsini, mux li, skużi. Imweġġa kif trattak il-Partit Nazzjonalista, Sinjura? Għajem, jina mweġġa, nazzjonalista kont, naqsal nisra niqpa, għattera fil-media, and I have nothing against the party. The only thing is I want an apology the way he talked to me, and that is, I am fed up. Da, mux affari ġodda qabel l-elezzjoni. Affari ġodda fil-sens ma tantx kont mill-favoriti għaw ġelma. Sandra Camilleri ikkonfermat li hi ġiet medda minn Pawlu Borċo Rivier. Hija qalet dan kemm fl-ittra ta' riżenja tagħha u wara lill-mezzi tax-xandir. Vera qallek Nicky Dimmek jew ommok? Yes. You either sign it or is għanajd li int kompliġi manik. Għatlu xinu għatlu. Sinjura Camilleri, Nicky Dimmek kien frejmjat? I feel it is. You feel it is? Yes, because it's been going on for a long time. Camilleri li millum m'għadix aktar tirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista iżda saret indipendenti qalet li jekk ikun hemm mozzjoni ta' sfiduċja kontra Nicky Dimmek hija tivvota kontra. Jekk hemm vote of no confidence, kif tivvota int? No, I will not accept it.